Wara l-kollass tal-binja f'Paċeville l-erba li għadda, sa issa għada ma ġi stabilita r-raġuni li waslet għal din it-traċedja. Każ li faċilment se tanbidel f'disgrazzja bla preċedent. It-tnejn filgħodu Net News żar is-sit ta' kostruzzjoni biswit il-binja li kkollossat. Fejn preżenti kien hemm il-President tal-Kamra tal-Periti. Bħalissa il-Kamra tal-Periti għaddejja b'investigazzjoni separata minn dik li qed issir min-naħa tal-BCA. Investigazzjoni kemm rigward is-sit li waqa' u anke fuq is-sit tal-kostruzzjoni. Aħna l-limit tagħna skont il-liġi il-periti mhux ħaninvestigaw kontratturi u nies oħra involuti. Nista' ngħid però qed jingħad ċertu diskors fuq social media rigward xi allegat skavar, mill-ispezzjoni għabdna kif għamilna m'hemm ebda indikazzjoni li sar skavar. Wara li l-perit Puzzito flimkien mal-kollegi daħlu fiż-żona u eżaminaw jekk sar skavar jew le, u ikkonferma ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet li ma sar ebda skavar fis-sit. Dan l-istazzjon jinsab informat li it-tnejn filgħodu il-BCA organizzat laqa mar-residenti li spiċċaw bla saqaf fuq rashom sabiex ikunu aġġornati bis-sitwazzjoni. Bil-futur tagħhom għadu inċert, speċjalment dawk li tilfu l-appartament li kienu jgħixu fih. Palissa sejrin għaddejn laqat mal-residenti bejn il-BCA u l-Protezzjoni Ċivili u l-OHSA mal-residenti qed jispjegawlhom x'ħajjiġri fil-sigħatu li jmiss. Informat ukoll li ħajjiġru periti tas-sidien tal-proprjetajiet biex jiċċertifikaw il-binjiet biex ikunu minn fejn ikun hemm lok jerġgħu jitlu f'djarhom in-nies. Kien tard il-ħadd filgħaxija meta s-CPD, l-OHSA u l-BCA ikkonkludew il-proċess li permezz tiegħu neħħew il-periklu li kien hemm fis-sit ta' Paċeville. Dan wara ħidma twila u intensiva ta' 3 ijiem. Dan il-proċess kien importanti wara li l-binja li ġarfet l-erba bil-lejl ma waqgħetx kompletament u kien hemm nofs l-appartamenti li baqgħu litteralment imdendlin għal isfel. U allura kien meħtieġ dan l-intervent biex ma tikrollax il-kumplament ta' Tanja Flats. Fis-qarrija intqal li l-proċess se jkompli bit-tieni fażi fil-jiem li ġejjin, meta għandu jitneħħa kull periklu minn triq Paċeville. Minħabba l-fatt li t-terrapien u l-bricks kienu spiċċaw f'nofs ta' triq. Apparti minn hekk se tkompli l-investigazzjoni biex jiġi stabilit xi kkawża dan il-kollass, investigazzjonijiet li qed jitmexxew b'mod indipendenti minn professjonisti li ġew appuntati mill-BCA.